Bernard Gregg bidel il-verżjoni tiegħu stess ta' taħt fuq dwar il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa dwar il-COVID-19. Is-sibt li għadda qal li kien favur ir-regoli l-ġodda brabta mal-imxija u llum biddel kliemu stess u qed jgħid li r-regoli għandhom jiġu rtirati. X'għan nistaqsik ukoll fuq tema oħra. L-opinjoni tiegħek jekk l-Oppożizzjoni qed tindorsja regoli ġodda tal-vaċċini se jitlu fis-seħħ fis-17 ta' Jannar. Aħna nibqgħu nagħmluha ċara illi insegwu l-istruzzjonijiet uffiċjali ta' min f'dan il-pajjiż u qed ngħid tal-awtoritajiet tas-saħħa għandu id-dettalji, l-informazzjoni u d-data kollha. U allura aħna iva nibqgħu nendorsjaw id-deċiżjonijiet uffiċjali. Quddiem dan l-aġir konfliġenti tal-Oppożizzjoni, il-Partit Laburista nnota li l-kap tal-Oppożizzjoni huwa perikolus fuq il-qasam tas-saħħa kif inhu fuq l-ekonomija. Dak li jgħid illum jista' jinbidel l-għada u allura ma jistax jitwemmen in-nota l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista saħaq li dak li jagħmel Bernard Gregg huwa prova ta' kif qed jilgħab il-lob politiku partiġan bil-kwistjoni tal-pandemija. Il-kredibilità tiegħu din id-darba misset il-qiegħ saħaq il-Partit Laburista. Bernard Gregg idawwar femtu bħal qasba tixxejjer mar-rieħ f'logħba ta' populiżmu minn flok f'dan il-mument jiffoka biex iħeġġeġ lil kulħadd jieħu l-booster kif qed jagħmlu l-ikbar tobba u professuri prominenti li għandna f'pajjiżna, saħaq il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista appella lill-Gvern u lill-awtoritajiet tas-saħħa biex jibqgħu jiddialogaw mal-imsieħba soċjali u fejn meħtieġ ikunu indirizzati kwistjonijiet ġenwini. Fl-istess ħin intqal li l-awtoritajiet għandhom jibqgħu jmexxu l-kampanja ta' tilqim bil-għan li fi żmien li ġej il-pajjiż ikompli jirkupra mill-effetti tal-pandemija. Iktar ma n-nies jitlaqmu, iktar nattakaw il-virus u naqsu restrizzjonijiet qal il-Partit Laburista li nnota wkoll il-Gvern dejjem wera li qatt ma kien favur restrizzjonijiet żejda u m'hemmx dubju li anke f'dan il-mument qiegħed jinsisti biex kulħadd jieħu l-vaċċin għax il-vaċċin ta' ħajja eqreb lejn in-normalità u bil-booster isiru passi oħra l qudiem.